Id-droga li qed tittaħħal fit-taqsima forensika tal-Isptar Monte Carmeli mhix waħda legali. Kienet din risposta tal-Ministru tal-Intern Michael Farrugia meta f'konferenzi tal-aħbarijiet staqsejna dwar it-tħassib li dejjem qed jikber ta' droga li dejjem qed tiżdied fl-Isptar Monte Carmeli. Id-droga li tiddaħħal mhijiex illegali. Id-droga li tiddaħħal hija sintetika li għadha il-liġi ma tgħidx li illegali. Il-kumment tal-Ministru Michael Farrugia dwar id-droga sintetika fl-Isptar Mount Carmel sar wara li fil-ġimgħat li għaddew kellhom jiddaħħlu numru ta' persuni b'overdose l-isptar, pazjenti li kienu qed jiġu rikoverati fit-taqsima forensika ta' Mount Carmel. Mistoqsi fuq kif din id-droga li qed tagħmel ħsara tista' tiġi legali huwa wieġeb li qed jaħdem fuqha u li uħud ma jistax jiġu legali għax ikollhom sustanzi żgħar li ġieli jintużaw għal kura. Bħala Net News saqsejna wkoll il-Farrugia dwar il-kriminalità f'Pageville li xi drabi anke twassal għal fatalitajiet bil-Ministru jġustifika s-sitwazzjoni biss billi jikkumpara ma' snin preċedenti. Intant saqsejni wkoll jekk hux inkwetanti li f'Pageville mhux qed ikun hemm biżżejjed pulizija. Inti għajt fit-tweġiba li kien hemm numru ta' żieda fil-pulizija f'Pageville li huwa tajjeb, però madankollu il-fatalitajiet riċenti ma jinkwetawx li forsi m'hemmx biżżejjed. Il-pulizija ma jistgħux ikunu ma' kull persuna kull ħin u kull moment. Sa jekk ikun hemm ċertu affarijiet illi ikun hemm ċertu pjani illi jsiru u jkun oġġett li jkun ippjanat, jista' ma jkunx Pageville jista' jkun ġara x'imkien ieħor. Fl-aħħar xhur fiż-żona ta' Pageville rajna numru ta' fatalitajiet bl-aħħar wieħed ikun dak tal-imprenditur Hugo Ketkuti. Fost l-oħrajn ġew rappurtati numru ta' atti vjolenti. Is-Sibt 16 ta' Ġunju Tork jaqla xeba u jitħalla mal-art f'Pageville. Fost l-oħrajn f'April ta' din is-sena rajna nies li nqabdu f'pussess ta' droga f'Pageville u fil-5 ta' Marzu numru ta' persuni jaħarbu minn fuq il-post wara suspetti ta' użu ta' droga f'żona f'Pageville. Fl-aħħar xhur ukoll kien hemm bosta nies li bdew qablu l-Pageville bħala Red Light District u oħrajn sostnew li f'ċertu ħinijiet tibsa timxi waħdek f'Pageville. Intant, quddiem dan kollu l-Ministru Michael Farrugia għażel li fit-tweġibiet tiegħu fis-sena 2018 qabbel ir-riżultati tiegħu ma' snin preċedenti biex jiġġustifika u jtenni li issa l-affarijiet f'Pageville qegħdin aħjar.